L-esperjenza tiegħek barra minn Malta tista' ġġib il-bidla fil-mentalità. Mentalità rebbieħa mhux prestazzjoni biss, imma riżultat. Kien dan il-kliem li bih il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija laqa l-President ġdid tal-Malta Football Association Bjorn Vassallo hekk kif ftit tal-jimilu ġielet f'din il-karga wara esperjenza vasta barra minn xtutna. Bjorn Vassallo ltaqa' ma' Adrian Delija biex jitkellem dwar il-viżjoni tiegħu għall-futbol Malti fejn saħaq li Malta għandna potenzjal li niksbu riżultati għaliex wara kollox ir-riżultatu dak li jibqa' fuq il-kotba. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u l-President tal-MFA iddiskutew fost oħrajn il-ġdida kontra l-korruzzjoni, dak li kien imsejjaħ kankru li sfortunatament jinsab fis-soċjetà u anke fil-futbol. Adrian Delija kommetta ruħu li se jkompli jgħin f'din il-ġlieda u jagħmel dak kollu li hemm bżonn biex din tingħata priorità u l-importanza mistħoqqa għaliex jemmen bisħieħ f'Zero Tolerance for Corruption. Bjorn Vassallo saħaq li diġà kellu laqat mal-entitajiet konċernati biex dan il-kankru jinqeret u din il-ġlieda se tkun priorità għall-MFA. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-idea li l-isport f'pajjiżna ma jkunx biss attività żejda fil-ħajja ta' tfal, iżda jkun għażla ta' karriera għal dawk li jridu anke għaliex l-isport jgħinek takkwista kwalitajiet importanti li tiġi bżonnhom fil-ħajja ta' kuljum bħal rispett lejn ta' madwarek u l-importanza ta' teamwork. Bjorn Vassallo qal li se jaħdem mhux biss biex navvanzaw fil-livell iżda biex neċċellaw ħalli nibdew niksbu riżultati li hu jaf li nistgħu niksbu għaliex hu stess dar id-dinja f'dak li għandu x'jaqsam futbol u ra li dan verament hu possibbli.